Kienu mill-inqas tnejn id-deċiżjonijiet tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi fl-aħħar ġimgħat biex jibgħat sinjal li qed jagħti appoġġ sħiħ lil Carm Mifsud Bonnici. It-tnejn ittieħdu meta aktar kmieni dan ix-xahar sar ir-reshuffle tal-kabinett. Sorsi informati tajjeb qalu lil One News li d-deċiżjoni ta' Lawrence Gonzi li fir-reshuffle jaħtar lil Carm Mifsud Bonnici bħala Leader of the House kienet maħsuba biex tagħtih imbottatura fuq it-tieni distrett elettorali għaskapitu tad-deputat Nazzjonalista u assistent parlamentari Stephen Spiteri. L-istess sorsi qalu wkoll li raġuni ewlenija li għalija responsabilità tal-politika soċjali u l-familja tneħħit minn taħt idejn Dolores Cristina hija li magħha hemm Stephen Spiteri bħala assistent parlamentari. Il-Prim Ministru ħadin id-deċiżjoni wara li l-Gvern irċieva għatta ilmenti dwar Spiteri li mal-menti waslu lil Gonzi biex jipprova jagħti sinjal iżda minflok ċaqlaq lil Spiteri nnifsu ċaqlaq responsabiltajiet ta' Dolores Cristina. Din id-deċiżjoni xejn ma niżlet tajjeb ma' Cristina kif stqarret hija stess pubblikament. Fil-jiem li għaddew nies li appoġġjaw lill-Ministru Carm Mifsud Bonnici instemgħu jgħidu li vot lill-Ministru tal-Intern biss kien ikun vot għall-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Dawn il-kummenti urtaw bil-kbir lit-tabib Stephen Spiteri, aktar u aktar għaliex nies qrib tiegħu qed jgħidu li l-kampanja kontra t-tabib qed issir bil-barka tal-ogħla uffiċjali fil-Gvern u fil-Partit Nazzjonalista u huwa jsir xejn biex in-nies ta' Mifsud Bonnici jitwaqfu. Tant li Spiteri qed jikkunsidra serjament li fl-elezzjoni ġenerali li jmiss ma jerġax joħroġ fuq it-tieni distrett minn fejn kien elett 4 snin ilu wara l xedilu postu Lawrence Gonzi nnifsu.